Tnejn mill-każijiet li sambet is-Safeguarding Commission fl-2023 kienu jinvolvu abbuż sesswali minn saċerdoti dioċesani, fejn wieħed minn dawn is-saċerdoti ġie referut lill-awtoritajiet ċivili waqt li l-vittma l-oħra ma xtaqitx tipproċedi b'rapport. Il-Kummissjoni tal-Knisja li hija responsabbli li twettaq investigazzjonijiet preliminari u assessjar tar-riskju dwar l-allegat każijiet sambet li minn 18 il-każ li konċernaw minorenni 4 biss kienu sostanzjati. Iż-żewġ persuni involuti fil-każijiet l-oħra li kienu sostanzjati u li konċernaw minuri kienu każijiet li involvu lajċi. Wieħed mill-każijiet kien jinvolvi abbuż sesswali, fl-waqt li l-ieħor kien ta' fastidju sesswali. Iż-żewġ każijiet ġew referuti lill-awtoritajiet ċivili. Il-kumplament tal-każijiet kienu jinvolvu każ li kien parzjalment sostanzjat, wieħed ma kienx sostanzjat, wieħed ma kienx jitqies bħala każ ta' safeguarding u 5 oħra li ġew referuti lill-entitajiet jew isfijiet barra minn Malta, waqt li 6 każijiet l-oħra ma kienu jeħtieġu l-ebda azzjoni ulterjuri mill-Kummissjoni. Mit-8 każijiet li konċernaw adulti vulnerabbli 4 minnhom kienu sostanzjati u l-allegazzjoni saret fuq żewġ reliġjużi u żewġ lajċi. Il-kategorija ta' adulti vulnerabbli tinkludi persuni li minħabba żbilanċ ta' poter mhux neċessarjament ikollhom l-abbiltà li jarfu jew jirreżistu abbuż sesswali jew forom oħra ta' abbuż relatati ma' safeguarding. Mark Pellicano, il-kap tal-Kummissjoni, spjega li nofs il-każijiet konklużi mis-Safeguarding Commission matul is-sena li għaddiet seħħew aktar minn 10 snin ilu. Spjega wkoll li Safeguarding Commission taqdi funzjoni edukattiva u preventiva importanti. Fil-fatt matul is-sena l-oħra, il-Kummissjoni għamlet background checks fuq aktar minn 5500 persuna u provdiet 22 sezzjoni ta' taħriġ lil aktar minn 1300 persuna involuta fil-Knisja. Intant is-Safeguarding Commission m'għadix tara każijiet relatati ma' dioċesi ta' Għawdex wara li fl-2022 id-dioċesi Għawxija waqfet Safeguarding Commission għalija. Dan ifisser li kull allegat każ ta' safeguarding li seħħ f'Għawdex għandu jiġi referut lill-Isqof ta' Għawdex jew lid-delegat tiegħu.